Laħwa naħseb naqblu illi ma jkunx preġi għalina jekk nippruvaw nagħmlu bħala Knisja nagħmlu l-affarijiet bis-sigriet. Nagħmlu l-affarijiet jisna bil-ħabi. L-Bibja sejħilna biex nkunu trasparenti u niddikjaraw minn aħna u niddikjaraw x'nemmnu u x'inhi l-missjoni u l-mandat li aħna rċevejna minn għand Sidna Ġesu anke f'soċjetà li hija ħafna drabi indifferenti u frattant nemmnu li meta aħna nollu l fuq il-kelma tal-ħajja u aħna nfusna nkunu niddu bħal kwika fis-sema nkunu Alla ikun kapaċi jużana biex nagħtu sens ta' direzzjoni lil ħaddieħor. Aħna nissejħu evanġeliċi ovvjament għaliex il-Vanġelu huwa għażiż għalina u mal-Vanġelu wkoll il-veritajiet kollha li huma mqiegħda għalina fl-Iskritturi Mqazza. L-Iskritturi li aħna nżommuhom bħala rivelazzjoni minn għand Alla infallibbli u li huma ir-riga biex ngħidu hekk biex inkejlu lil nfusna magħha x'nemmnu u kif inġibu ruħna. U allura nixtieqkom illi iġibu quddiem għajnejkom xi ħadd jew forsi anke intom nfuskom meta ġejtu hawnhekk l-ewwel darba. Naħseb waħda mill-mistoqsijiet jekk mhux il-mistoqsija li żied importanti hija hawnhekk x'jemmnu. Jekk ma saqsejtuhiex, ikolli ngħid li niddiżappunta ruħi għax jiena meta ħanfittex Knisja biex ninaqat magħha u inservi l-mulej f'dik il-kongregazzjoni inkun irrid inkun naf aktar minn kollox x'temmen dik il-kongregazzjoni. Qed jiġi mgħallem ippritkat minn ġimgħa l-oħra bid-dispjaċir kolli ngħid illi ċertu nies li kollhom ħsieb li jingħaqdu ma' Knisja forsi l-interess tagħhom ikun inix sensib ħbieb ġo fija. Għax hekk mhux ħansib ħbieb allura nfittex band oħra. Jew hux se jkolli nivvjaġġa fit-tul biex kull darba nattendi din il-kongregazzjoni. Jew kbira jew żgħira. Jew fi żgħażagħ għax hekk ma fi żgħażagħ u jien għandi żagħżugħ ma ħajamilha. Allura nfittex ċertu mistoqsijiet illi ma tantx juru maturità jien ngħid illi dixxiplu tal-affari tiegħu illi ħajkommettu ruħu għal tali kongregazzjoni u jixtieq ikun membru ħaj fiha ħajsaqsi din il-Knisja x'temmen. U allura il-trasparenza hija importanti. Knisja lokali bħal-mija tagħna imissa tkun trasparenti. Imissa tkun above board ngħidu aħna illi bid-dikjarazzjoni u mingħajr riserva ngħidu aħna x'nemmnu. Li ndikjaraw bla ħabi jew riserva x'nemmnu u allura x'qed noffru il dawk illi forsi qed jippjanaw illi jingħaqdu magħna. Hawnhekk allura f'dan il-kuntest l-istqarrija ta' fidi hija importanti. Meta jgħidu stqarrija ta' fidi huwa aħna l-istqarrija ta' fidi tagħna hija dan il-ktejjeb. Ktejjeb ċkejken però bħal fixkun whisky. Ma jistax tixorbu f'daqqa il għaliex isakrek. Għandna ktejjeb hawnhekk maħruġ fl-1689 minn diversi presbiteri fl-Ingilterra illi baqgħet għaddit mit-test ta' żmien ġifieri u baqgħet għażiża għal ħafna knejjes evanġeliċi sal-lum il-ġurnata. L-istqarrija ta' fidi Battista li bnija għal Malti u pubblikajnija il għaliex nemmnu illi ktejb bħal dan, stqarrija ta' fidi bħal din hija ġabra jew sommarju tiġbor fil-qosor il-veritajiet ewlenin jew prinċipali tal-Iskrittura Mqazza. Ġifieri, jekk intom għadkom qatt ma qrajtuh dan, għadtu daqatajn serja. Il għaliex huwa
miktub baqal u għadu sal-lum ġifieri minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni għadu għażiż u maħbub minn ħafna evanġeliċi llum il-ġurnata. Ġifieri stqarrija ta' fidi bħal din hija neċessarja u konvenjenti. Għax jekk ħajġi xi ħadd jgħidilna x'temnu, nistgħu ngħidulu faċli ngħidulu wiċċ u bid-diskors x'nemnu. Ħanwieġu mistoqsijiet. Però nistgħu nagħtuh biex nuru li aħna m'hemmx ħabi u laqas nistħu mill-fidi tagħna, imma hija ħanejdak miġbura hawnhekk għal konsiderazzjoni ta' dak li jkun. Dana bħal meta inti ħadd tkun tfittex ristorant biex tidħol tiekol ġo fih, tajjeb? U joħroġ il-head waiter u jgħidlek tidħol, tgħidlu x'qed toffru, jgħidlek ikel. Imma ikel xiex? Ikel. Nkun irrid mennu jiena. Nkun irrid bl-eżatt x'qed joffri dak ir-ristorant. Jew anke jekk ħanaqbad kors ta' studju fuq l-inġinerija mekkanika. Tajjeb? L-emkas. Irrid nkun naf dak il-kors ta' 3 snin x'fih, x'se jgħallimni, x'nippretendi minn dal-kors u appuntu nkunx kwalifikat imbagħad biex naħdem f'dik il-linja. Ġifieri dawn affarijiet li jsiru ma' kullimkien bħala bnedmin li nuru x'aħna mingħajr ma nqogħdu neħbew wara subgħajna huwa turi ċerta maturità. Il-Kostituzzjoni tagħna għadha pitata ħajkolkom kopja, tajjeb, dina anke tipproponi diversi dokumenti storiċi apparti minn din l-istqarrija bħala dokumenti affidabbli ġifieri ta' min jafdhom bħal huwa l-Katekizmu qasir u l-Katekizmu twil ta' Westminster maħruġa fis-seklu 17 u diversi oħrajn illi appuntu Alla oġbu jużhom fost il-knes tiegħu biex il-fidi tagħna fi Kristu tkun imxerda aktar u aktar. Ovvjament, aħna nemmnu kull ma tgħallem l-Iskrittura minn ma naqsu, minn ma nżidu, minn ma nibdlu, minn ma ħaltuha ma' tradizzjonijiet umani jew rivelazzjonijiet oħra, għalhekk aħna maħniex karizmatiċi jew pentekostali għax ma nemnux li Alla għadu ikellem lilna l-bnedmin permezz ta' profeti jew bil-ħolm jew affarijiet oħra. Imma dak li Alla kellu jgħidun għalulna fl-Iskrittura mqazza u għadu jkellimna b'mod effettiv sal-lum il-ġurnata permezz tal-Iskrittura. Però ovvjament aħna illum il-ġurnata qegħdin fis-seklu 21 u l-Knisja ilha fuq l-art, il-Knisja tal-Patt il-ġdid ilha ma' żewġ millenni. Dak iż-żewġ millenni ġraw ħafna affarijiet, kien ħafna kontroversi, ħafna nuqqas taqbil. Tajjeb, u tafu forsi daqsi illi kważi mill-bidunet il-knejjes ħarġu kredijiet illi naħseb jiena xogħol minnkom tallimtuha anke meta kontu tmorru il-dottrina. Il-kredu tal-Apostli pereżempju, jien hemm falla wieħed il-missies ta' kollox. Dawk ma' kredijiet insejħulhom ekumeniċi il għaliex l-insara kollha ta' kwalunkwe denominazzjoni jemnuhom jew suppost jemnuhom. Il għaliex dawn iservu bħala l-pedament tal-fidi Kristjana. Ġew hawnhekk għandna argument tajjeb. Illi aħna ma twelidniex il-bieraħ, laqqas ma twelidna f'din id-data hawnhekk. Imma l-linja tagħna tmur lura għaż mill-Apostli u dawk l-ewwel ftit sekli fejn il-Knisja ngħidu hekk iddikjarat x'temmen. U l-membri tagħha kienet tgħallim anke bl-amment dawk il-kredijiet illi għadhom sal-lum miżmuma bħala affidabbli ta' min jafdhom
il-kredu tal-Apostli, imbagħad fis-sena 325 il-kredu Niċen, dak kien hemm kontroversja kbira il għaliex kien hemm xi nies bdew jgħidu li Ġesu mhuwiex Alla però huwa maħluq, u allura tlaqqa dan il-konċilju f'Niċea u żviluppa dan il-kredu illi afferma d-divinità ta' Kristu. Kristu huwa veru bniedem u wkoll veru Alla. Imbagħad aktar tard il-kredu Atanasjan illi jifformula b'mod sabiħ ħafna id-dottrina ta' Trinità. Imbagħad aktar tard il-kredu Niċen Kostantinopolitan u anke l-kredu ta' Kalċidonja illi ikompli spjega l-identità vera ta' Ġesu Kristu. Dawn il-kredijiet aħna nilqawhom u nifhmu illi kredijiet bħal dawn hemm bżonnhom il għaliex tafu daqsi il-konfużjoni fil-Kristjaneżmu llum huwa lampanti. Qed isir minn kollox f'isem Kristu u allura nkunu nies ta' discerniment li narfu u jkollna ħanidwek linji gwida biex ma nitlux fis-sqaqien. Dawn il-kredijiet ekumeniċi bħala espożizzjoni bħala li bihom qegħdin infissru x'nemmnu, tajjeb? Magħhom ukoll inħadnu din l-istqarrija ta' fidi Battista, però issib nies illi ma jaqblux ma' din it-tip ta' politika ħasejħula hekk, illi jkollok stqarrija ta' fidi li tirrappreżenta il-Knisja fejn inti membru. Huma kritikati u huma kritikati għaliex il-Knisja llum il-ġurnata jew ħafna kongregazzjonijiet ishom m'għadhomx jimpurtom x'jemmnu ma jemmnux. Jissu jgħaddi kollox lajta hija lajta tal-imħabba u allura ma tantx jimpurtana ma tantx importana x'nemmnu. Mhux hekk kien fl-modi. Fl-modi il-fidi, it-twemmin tagħna kien importantissimu, kien pedamentali għaliex jekk inti id-dottrina tiegħek hija mawġa jew mhijiex biblika, x'se jiġri? Illi kull ma ħatagħmel ħajkun ukoll instabbli. Ma tkunx qed tibni fuq sissien sħaħ. Ġesu jgħidilna li id-dar li tibqa' wieqfa minkejja l-arar u l-irwiefa li jonfu kontrija hija dik mibnija fuq il-blata. Il-blata fuq it-tagħlim ta' Sidna Ġesu. Minkejja da kollu nisimgħu b'ħafna oġġezzjonijiet kontra l-idea li kollna stqarrija ta' fidi bħal din. Pereżempju jgħidulna m'għandniex bżonn kredu ħlief il-Bibbja. U tinstema' tajba, tinstema' spiritwali ħafna. Jgħidulek aħna l-koll inqimu Alla wieħed, inħobbu Salvatur wieħed u nemmnu l-istess Bibbja. Għalfejn aħna noqogħdu nikkuppaw u nitlu fit-dettall. Però il-Bibbja mingħajr interpretazzjoni, il-Bibbja mhux tgħidli li temmina, għajdli kif qed tifhimha. Vera? Kif qed tifhimha. Jekk jiena ngħidlek inti saqsini x'temmen dwar il-Magħmudija u jiena ngħidlek nemmen eżattament kif tagħlem il-Bibbja dwar il-Magħmudija. Xi tweġiba hija dik? Qed tifhem. Qed nistinajlek x'nemmen fuq il-Magħmudija. Qed tifhem għax ovvjament tafu li hemm jagħmel it-trabi, hemm min jagħmel bl-iskop biex il-persuna magħmda awtomatikament mal-Magħmudija titwieled mill-ġdid. Hemm jagħmel bit-traxxix, hemm jagħmel bit-taddis. Għajli kif qed tifhimha il-Bibbja dwar il-Magħmudija. U għalhekk stqarrijiet bħal dawn juru s-sinċerità tagħna. Juru li aħna isnihom sew l-affarijiet, studjajnihom, ikkonsidrajna kollox bil-għaqal u iva wasalna għal din il-pożizzjoni.
Jgħidulna wkoll li l-kredijiet mhumiex bibliċi. In-nies kitbu, dak in-nies kitbuhom. Iva, ma nemmnu l-Ispiritu Santu kapaċi jiggwida l-Knisja ta' Kristu. Kapaċi iwassala biex tifhem u tasserixxi veritajiet importanti tal-Iskrittura. Jgħidulna wkoll li jekk inti ħażhom jew ħadd adotta kredu bħal dan jew stqarrija ta' fidi bħal din ħassir aktar importanti mill-Bibja. Ma naħsibx. U l-istorja turina illi ma jiġrix hekk. Ma jiġrix hekk. Il għaliex stqarrija bħal din l-ewwel ħaġa li tgħidlek hija illi l-awtorità finali u suprema tagħna bħala Kristjani hija l-Bibja imqazza biss. Ġifieri din l-istqarrija qed turi li aħna ninsabu taħt l-awtorità finali tal-Iskrittura mingħajr ebda kompetitur oħra magħha. Ġifieri le, l-istqarrija ta' fidi ma ssirx aktar importanti mill-Iskrittura mqazza. U lanqas fihom awtorità fihom infushom, l-awtorità ta' ktajjeb bħal dan jinsab fil-fatt illi jaqbel mal-Iskrittura. Jekk kapaċi tgħidli fejn ma jaqbilx u turini fiċ-ċar illi hawnhekk qed jgħidlek, imma l-Bibja attwalment tgħallem mod ieħor. Imbagħad nitkellem, nkun nistgħu però ħanejlek ħaġa. Il-ħaġa li skoprejta int matul għomrok 99% mhix ħatkun fehma aktar korretta minn grupp ta' nies ta' knejjes fl-antik illi studjaw fil-profond dal-affarijiet u waslu għal konklużjoni. Kieku stqarrija bħal din fija żbalji lampanti, illum ilhom inkixfu. Tifhem. Mela, jgħidulna wkoll illi l-kredijiet jafsu fuq it-twemmin aktarx fuq l-esperjenza. Aħna rridu l-esperjenza, rridu ħossuna tajbin, rridu il-kredu huwa xi ħaġa jgħidulna xi ħaġa frisata, xi ħaġa kiesħa, xi ħaġa bierda. Ma tqanqlikx, ma naqbilx. Ma naqbilx. Meta naqra kapitlu wara kapitlu ta' l-istqarrija, qalbek tissaħħan bil-verità. Hawnhekk għandek verità miġbura u kif inhi espressa, kif inhi miktuba u nfissra b'mod eċċellenti. U allura it-twemmin iwassal għall-esperjenza. Però jekk ħadd tfittex l-esperjenza waħedha li ħajjiġri huwa illi ħatkun waqgħet f'għadira perikoluża illi tibda dak li taħseb int u dak li tħoss int huwa l-verità. Menti mhux hekk. Għandna bżonn nkunu umli u ngħidu missirietna fil-fidi. L-antenati tagħna illi jimxew il-pellegrinaġġ qabilna. Kif fehmu għal-ħaġa? U jekk fehmu tajjeb, irrid inkompli fuq dik l-istess linja. Stqarrija ta' fidi għandha ħafna utilità. Tista' tintuża b'mod tajjeb, ħantikom 7 raġunijiet għala stqarrija ta' fidi. Bħalma hija din għandna nadottaw fattija diġà adottata bħala il-kredu ta' din il-kongregazzjoni u ħanejdilkom il-għala. L-ewwel nett, konfessjoni ta' fidi jew stqarrija ta' fidi hija mezz effettiv biex bija naffermaw pubblikament, mhux biss bejnietna, ma pubblikament u niddefendu l-verità biha. Ġifieri jekk in-nies jikkritikawna jew jakkużawna, jridu jakkużawna skont ma huwa mgħallem hawnhekk. Għax din hija kif qegħdin nifhmu aħna l-Iskrittura. U infatti il-Bibja fiha ħafna indikazzjonijiet minn kmieni, minn żmien Mosè, illi n-nies kienu jitgħallmu ċertu stqarrijiet bl-amment. Bejn waħda minnhom ix-xema isma' Iżrael. Il-mulera tiegħek mulej wieħed. Meta jaffermaw
fost popli oħra li kienu politeisti jemnu f'ħafna l-lat, il-Lut kien jaffirmaw Alla wieħed. Isma' iżel il-mulej tiegħek mulej wieħed u għandek tħobb il-mulej tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, b'saħħtek kollha. Anke Pawlu pereżempju jgħidilna illi jindikalna illi anke fi żmien l-Apostli kien hemm stqarrija tgħid qasira ħafna Ġesu u Assit. Dik kienet stqarrija ta' fidi illi kienet iddaħħal ħafna Kristjani fit-trabil. Fit-trabil mal-gvern meta kien jippersegwita lill-insara. Tajjeb. Dawn is-stqarrijiet ta' fidi anke il-silta li rajtilkom hawnhekk affidabbli l-affermazzjoni. U ħafna studjużi jgħidu li din hija waħda mill-kredijiet li kienu jintużaw anke fi żmien l-Apostli. Jekk mitna miegħu se ngħixu wkoll miegħu, jekk insapportu se nsaltnu wkoll miegħu, sejħa għall-perseveranza, la? Jekk se niġħduh hu wkoll se jiġħadna, jekk inti tibqa' tgħid ma jimportanix minn Ġesu, ma rridx inkun naf bih, allura qed tiġħdu, ma tridx temmen fih, ma tridx issegwih, u wkoll se jiġħadna. Għandek il-konsegwenza tal-inkredulità. U jekk maħniex fidili, u jibqa' fidil. Anke jekk niżvijaw bħala dixxipli, u attwalment niżvijaw. Imma hu jibqa' fidil għax ma jistax jiċċat lilu nnifsu. Għandna dak il-faraġ illi aħna marbutin ma' Alla bil-patt u Alla jibqa' iżomm lill-uliedu. Ġifieri il-sqarrija ta' fidi hija effettiva biex naffermaw x'nemmnu. Pawlu lil Timotju jgħidlu żomm sħiħ il-forma ta' kliem b'saħħtu. Il-forma ta' kliem b'saħħtu. Ġifieri qed jindikalna li anke fi żmien l-Apostli kellhom forma ta' tagħlim. Illi l-insara kienu imsejħin biex anke jitgħallmu bl-amment dak it-tagħlim. Ikompli jgħidlu li għandek tissara bil-ħerqa l-fidi mogħtija lill-qaddisin darba, Ġuda jgħidet fl-ittra tiegħu. Li għandna nissaraw għall-fidi mogħtija lill-qaddisin darba. Il-fidi tagħna ma tinbidilx. Il-fidi tagħna ma tinbidilx. Infatti, aħna laqmuna protestanti il għaliex protestajna kontra novitajiet, kontra tagħlim ġdid. Li daħal ma' żmien li ma kienx magħlem mill-Apostli. U allura ngħidu le, dak mhuwiex part mid-depożitu tal-fidi illi Ġuda qed jgħidilna hawnhekk illi għandna nissaraw bil-ħerqa għalih. Idu nżommu l-fidi tagħna sħiħa u safja. Pawlu jgħid lill-Filippin li għandkom tieqfu fi sħiħ bi spiritu wieħed b'ruħ waħda tikkumbattu flimkien għall-fidi tal-Evanġelju. Il-fidi tal-Evanġelju illi għandna inkomplu nissaraw għalih biex jibqa' emnut fostna, emnut fi żgur u wkoll mod il-ħadd ieħor. Sarja ta' fidi wkoll nistgħu nużawha biex intom tkunu malma. Infatti jekk tiftakru sewwa konna bdejna nistudjaw flimkien din. Għamat ilħaqna pubblikana l-katekiżmu u dorna l-katekiżmu li wkoll forma ta' tagħlim Bibliku. Meta Spurgeon fi żmienu reġa' pubblika din l-istqarrija, Spurgeon kienet minn dawk li rriet illi n-nies jitgħallmuha u wkoll jgħaddu għal ħadd ieħor. Għallilhom hekk ara. Għallhom dat dokument antik huwa ġabra fil-qosor. Eċċellenti ħafna tal-ħwejjeġ emnuti fiċ-ċert fostna. Ġifieri jiena din naqra llum tal-persważjoni illi dan li qed naqraw hekk huwa emnut fiċ-ċert. Nista' nibdel il-fema tiegħi dwar affarijiet oħra illi aktar minn studji aktar forsi jiċċaraw, ma dawn ma' affarijiet artikoli ta' fidi li huma emnuti fiċ-ċert fostna. Spurgeon kompli jgħid bit Alla Trinità li preserva kollox, aħna konna miżmuma fidili għal punti importanti tal-Evanġelju glorjuż tagħna u kull ma jmur inħossuna iżjed riżoluti ħalli nibqgħu leali lejhom perpettwalment. Spurgeon kien dak it-tip illi la darba di għall-verità ma nix għalfejn impartuha
ma' kwalinkwa ħaġa oħra imma nżommuha fis-sieħ. Ikompli jgħidilhom dal-volum ċkejken huwa maħruġ. Dal-volum ċkejken mhuwiex maħruġ bħala regola awtorevoli. Jew kodiċ ta' fidi li bih inxekklu jew norbtu lilna nfusna. Iżda bħala assistenza, bħala għajnuna likom fil-kontroversja, bħala konferma tal-fidi u bħala għodda ta' edifikazzjoni flejxin it-tajjeb. Biex aħna insaħħu li xulxin skont din il-verità kif ippubblikata hawnhekk. Hawnhekk il-membri żgħażagħ tal-Knisja tagħna isibu ġabra ta' teoloġija f'qasam limitat. Jekk għandek Kristjan forsi għadu ġdid u jibdet x'ħanemmen għax il-Bibja ħoxna wis biex inti taqra vera, però hawnhekk għandek summary ġabra fil-qosor ta' teoloġija affitabbli. U allura wkoll bħala għajnuna ta' referenza skritturali u dejjem ikunu lesti biex jagħtu raġun għat-tama li fihom. Tistħux mill-fidi tagħkom jgħidilhom. Ftakru li hi l-Evanġelju antik tal-martri, konfessuri, riformisti u qaddisin. Fuq kollox hija l-verità tal-Alla li xtabi tal-inferma jistgħux jelbuha. Ħalli ħajjitkom tkun żina, tkun żbuħija għal fidi tagħkom. U ħallu l-eżempju tagħkom jirrikmanda l-kredu tagħkom. Fuq kollox għejxu fi Kristu Ġesu u mxu fih. Tistqarru ebda tagħlim li mhux approvat bil-miftuħ minnu u li m'għandux is-siġil tal-Ispiritu Santu intrabtu fis-sod mal-kelma tal-Alla li hawnhekk tinsab immappjata għalikom. Intrabtu fis-sod mal-kelma tal-Alla, allora mappa konvenjenti u effettiva biex tkun tafx fiha l-Bibja hija propjament dik. Dana bħal meta inti mill-mellieħa trid issuq l-belt. Tajjeb, u it-toroq ta' Malta ma tantx tafhom. Tajjeb, għandek għajnuna famuża. Matul it-triq ħassib ħafna tabelli. Issa dak it-tabelli tista' tgħid kif dejquni inkollu bit-tabelli ma' kull kantoniera. Dak it-tabelli huma l-għajnuna tiegħek. Jekk għandek ġifieri hekk tidħol x'hemmhekk għax ħassib sqaq. Jekk għandek allura triq hekk għandek triq imserpa u attent naqqas mill-veloċità. Dak it-tabelli huma gwida għalik li għandek bżonn appuntu għax it-triq ma tafix sewwa. U allura il-kredu jew l-istqarrija ta' fidi hija proprjament hekk ettejnek biex bil-mod il-mod ħassir aktar familjari, aktar mitla tal-iskrittura u tkun taf fejn inti. Raġuni oħra għala nużaw stqarrija ta' fidi hija għaliex isservina bħala standard pubbliku għax-xirka biex ninaqdu flimkien u ma jkunx it-tensjoni ta' wieħed jemmenek li ieħor jemmenek. Inti taf illi jekk inti se tingħata l-Knisja qed tgħidlek minn qabel x'temmen u x'tippriedka regolarment. U allura l-stqarrija ta' fidi bħal din fil-waqt li kapaċi ġib firda għaliex nies fenafjina li huma Arminjani, Pentekostali, mhux tajjeb għalihom dil-kongregazzjoni, sakemm jibqgħu dik it-tip ta' teoloġija, ma wieħed illi forsi jrid knisja illi tippriedka u tgħallem id-dottrini kollha fil-mixja tagħha, allura stqarrija ta' fidi tgħinek biex issib it-tal-Knisja. Stqarrija ta' fidi wkoll hija turija pubblika ta' integrità, kif għadna fil-bidu. Integrità ġifieri illi jiena onest u ħanajdlek minn quddiem x'tista' tippretendi u x'tista' tistenna. Ġilli nidħol f'websites u nfittex dwar tali predikatur jew it-tali Knisja u ma nsib xejn affattu. Isom jittejqu, isom jistħu, isom għandhom xi ħaġa x'jaħbu. Jiena jiġunu s-suspetti. Meta inti qiegħed tinħeba. Stqarrija ta' fidi bħal din aħna qegħdin ngħidu dan huwa twemmin tagħna. Dan huwa twemmin tagħna.
Stqarrija ta' fidi wkoll isservi bħala standard pubbliku għad-disciplina. Ġifieri, ngħidu li fik-Knisja kien hemm xi ħadd li jibda jgħid li l-Bibja fiha l-iżbalji, imma ma jimpurtax għax-xorta nistgħu nigwadanjaw minnha. Qed tifhem. Ovvjament ħan approċċjaw u ħan ngħidulu isma' toħloq id-disgwit, qed toħloq il-firda il għaliex l-istqarrija tagħna tajt li l-Bibja hija infallibbli. Il-Bibja hija bla żball, mogħtija b'ispirazzjoni mingħand l-Ispiritu Santu. U allura ħasservina kif għandna nittrattaw ma' xulxin. Pawlu fil-Romani 16 infatti jgħid issa neżortakom u nappellakom l-aħwa ħalli tħarsu ruhkom minn dawk li jagħmlu d-diviżjonijiet. Min huma dan nies li jagħmlu d-diviżjonijiet? Li jippruvaw joħolqu jew jintroduċu ħwejjeġ li mhumiex fil-Bibja. Dak huma. Joħolqu d-diviżjonijiet u l-offiżi kontra t-tagħlim li intom tgħallimtu u ddevjaw minnhom, warbu minnhom għax dawk in-nies mhumiex żgur ħajswolkom ta' ġid. Is-sitt raġuni għala stqarrija ta' fidi hija importanti u imposta. Il għaliex il-presbiteri ta' dik il-Knisja, tajjeb, qabel ma jiġu inawgurati u introdotti biex iservu bħala mexxija fil-Knisja, aħna nesiġu li jkunu jaqblu ma' din l-istqarrija. Hija xi ħaġa perikoluża immens illi għandek raġel jgħidu Kristjan, jgħid li jemmen il-Bibja, kulħadd jgħid li jemmen il-Bibja. Mela, jiġi rikonoxxut bħala presbiteru, bħala pastor fil-Knisja, mbagħad jibda jgħallem dak li jfettillu, dak li jiġi f'moħħu. Kemm hu żiet għaqli illi qabel ma jiġi aċċettat bħala mexxej fil-Knisja u bħala għallim fil-Knisja, ngħidulu taqbel ma' din, studja sewwa. Ara taqbilx magħha. Għax ma taqbilx magħha postok mhux hawnhekk. Postok huwa hawnhekk imma mhux bħala mexxej. Mhux bħala mexxej. Pawlu jesiġi li lil Timotju jgħidu dak il-ħwejjeġ inti smajt minn għandi fil-preżenza ta' ħafna xhieda għaddihom l-ħwejjeġ oħrajn lin-nies oħrajn, lill-irġiel oħrajn li jkunu kapaċi mbagħad jgħadduhom lill-oħrajn. Ġi Pawlu ried li dak li għalmu l-apostli jgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra mingħajr bidla. Jgħaddi fedelment. Lil Titu jgħidlu li il-presbiteru, il-mexxej fil-Knisja, għandu jaqbad mal-kelma fidila skont it-tagħlim. Sabiex ikun jista' kemm jeżorta bid-dottrina iġjenika, dottrina nadifa, dottrina b'saħħitha. U jikkonvinċi dawk li huma kontradiċenti. Dawk li ma jaqblux, ovvjament jurihom l-isbal tagħhom. L-aħħar raġuni li ħantikom għala u għaqli illi niqdew b'istqarrija bħal din, il għaliex stqarrija ta' fidi tikkontribwixxi sens ta' kontinwità storika. Bija qegħdin nuru li aħna ma twilidniex il-bieraħ. Il-fidi tagħna uritnija mingħand nies li ġew qabilna f'ġenerazzjonijiet oħra. U difatti il-fidi tagħna nistgħu nitraċċaw lura faċilment għal żmien apostoliku il għaliex iva. Dawk il-kredijiet ekumeniċi għana ħadnuhom u nistqarruhom bil-ferħa u mingħajr dubju ta' xejn. Dan huwa wirt prezzjuż ta' fidi. Mill-qum il-passat li aħna qegħdin napprezzawh. Qegħdin bekk qegħdin nkunu rikonoxxenti li Alla mexxa l-Knisja tiegħu. Matul iż-żminijiet hekk li aħna llum il-ġurnata rċevejna dal-patrimonju ta' verità miġbura b'mod tant sabiħ u tant għaqli biex aħna nitalmuha u ingawduha u ngħadduha lil ħaddieħor. Ovvjament, kull wieħed waħda minnha jrid jemmen individwalment. Jien ma nistax nemmen għalik u int ma nistax temmen għal żewġek jew għat-tfal tiegħek. Kulħadd irid jemmen b'fidi individwali, fidi personali. Però mhux biss. Alla jsejħilna wkoll biex nemmnu b'fidi komunitarja. Dik l-istess fidi
li nesprimuha flimkien biex nkomplu insaħħu il-xulxin ħalli nkunu kapaċi il-kummissjoni li tagħna Sidna Ġesu li għalmuhom kull ma kmandajtkom jien. Dik il-kummissjoni nkunu kapaċi inwettquha fedelment. L-aħwa ġifieri għada pitada se jkollna dik il-Kostituzzjoni. U jiena nistedinkom minn issa stess, jekk ma qatt ma qrajtuha, ħudu kopja minn hawnhekk b'xejn u ibdew ifluha daqsxejn id-dar. Araw x'fiha, araw il-ġmiel, il-profondità. Kultant mhijiex faċli biex tifhimha, kultant. Imma b'mod ġenerali tiftihom ħafna u meta taqra tajt dini għal-fidi. Dini għal-fidi apostolika. Illi denjament għanna inħadnuha, għanna nemnuha u naddu għal ħadd ieħor. Amen.